L-ikbar attività tal-boxing ta' sena organizzata minn Prize Boxing Promotions Wara għal suċess ta' sena oħra l-promotur Demi Son reġaż l-istess post fejn din is-sena l-attività se tinkludi 15 ġlieda inna li sem ta' Reloaded. Esperienza unika u koll boxers Maltin specialment tal-boxers Pro, Steve Martin u Tyron Borch li se jġildu l ewel darba taħt l-skrutinju tal-President tal l-European Boxing Union, Bob Logis li ġemal ta' posta sabiex l-appoċ personali, fl-ewel avveniment minn Metal Malta Boxing Association ġit rekonosciuto bħala membru tal-akbar Federazzjoni Ewropea tal-Boxing. Tyrin ta Bolt se jkunet iġilet kontra l-Ungeris Peter Tsilkak fil-waqt li l-attenzjoni principali tas serata se tkun fuq return fil-ring ta' Super Steve Martin war nuqasta 10 xhur minħabba injury. Martin se jġilet kontra Ferenc Salas li għandu xejn inqas minn -er 40 professjonali fil-karra tiegħu u -um mi joħra bħala amateur. Reload dit se jara debut fil-boxing tal eksplor International Malti tal-futbol Luke Dimek li għazel -ja stage name ta' Deadly. Dimek Dent Gallia f'dik li seħed is-Celebrity Charity Contest. Il-boxers Maltin oħra se jkunu nkoraġġiti minn madwar 20 spettatur finna xar jinkludu fost l-oħrajn lil Michael Carter, Kirsten Brown, Liden Kirkop, Duncan Kalleja, Christian Schembri, Kita Zoppardi, Daniel Mikallef, Gard u Richard Vella b'dan tal-aħħar se jkun osservat mill-libiju bil possibil li l professjonali.